Il-Union tal-Edukaturi Professjonisti ħabbret li mhux se tkun qed tingħaqad mas-sejħa li għamlet il-Malta Union of Teachers sabiex il-membri tagħha jagħmlu strajk fis-27 ta' Novembru li ġej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone, ikkonferma li madwar 300 membru li jiffurmaw parti minn din il-Union mhux se jkunu soġġetti għal direttivi ta' strajk filwaqt li insista li l-mossa tal-MUT hija sempliċiment messa nxena. Nhar il-ġimgħa l-MUT ordnat strajk fuq livell nazzjonali wara li fallew in-negozjati tagħha mal-Gvern dwar il-pakkett finanzjarju tal-ftehim settorali ġdid għall-edukaturi. Apparti l-strajk ħabbret ukoll sensiela ta' direttivi lil membri tagħha li se jitlu fis-seħħ nhar it-tnejn li ġej. Il-UPE madankollu qalet li t-tilwima fir-realtà tikkonċerna l-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-allowances mhux is-salarju bażiku tal-għalliema. Il-kap eżekuttiv tal-UPE insista li hemm diversi xnijat li jissuġġerixxu li l-MUT diġà aċċettat il-proposti finanzjarji offruti mill-Istat u li dan l-istrajk huwa biss turija ta' poter għall-MUT. Graham Sansone qal li l-MUT ma provdit l-ebda dettalji u għalhekk ħadd ma jaf ir-raġuni vera wara l-istrajk.